Dan is-sajf madwar 950 żagħżugħ u żagħżugħa sabu opportunità ta' xogħol għas-sajf permezz ta' skema tal-Gvern offruta lill-istudenti li attendu l-Università ta' Malta u l-EMCAST. Claris Muscat mill-Ministeru għall-Edukazzjoni fistritilna kif l-istudenti li ħadmu f'din l-iskema kellhom iċ-ċans li jaħdmu f'dipartimenti governattivi, organizzazzjonijiet għall-istudenti u entitajiet privati. Din is-sena l-iskema saret f'kollaborazzjoni mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu fejn l-istudenti li ntażlu għal din l-iskema ħadmu ma' tfal li attendew skola sajf fejn ippreparawlhom sessjonijiet ta' qari. Bħala tip ta' xogħol huma xogħol f'uffiċini, xogħol ukoll li jinkludu bħala qra fis-sajf li jinkludu li jkunu ma' tfal, però l-iktar maġġoranza minnhom li jkunu xogħol f'uffiċini li jkun relatat mal-kors tagħhom fl-Università jew l-EMCAST. Iżda mhux neċessarjament bħal fil-każ ta' aqra sajf fejn il-135 studenti li ħadmu ma' tfal mhux bil-forsi studjaw f'dan il-qasam. Anzi, lan kien li jkollhom esperjenza mhux tas-soltu. L-iskema ta' din is-sena offrit opportunitajiet ikbar għall-istudenti kif b'kollaborazzjoni ma' Jobs Plus kienu offruti wkoll postijiet ta' xogħol ma' kumpaniji privati. Kienu madwar 30 il-kumpaniji li ssieħbu fl-iskema. Biex ninċentivaw iktar lil privat offrejnilu li għal din is-sena jitħallsu nofs l-ispejjeż ta' dawk l-istudenti li jidaħħal jaħdmu miegħu. Dan fil-waqt li sieħbet ukoll Transport Malta li mhux biss ħadmet lill-istudenti fix-xhur tas-sajf iżda anke tagħthom l-opportunità li jibqgħu jaħdmu mal-awtorità tul ix-xitwa.